Il-ġimgħa fil-għaxija Malta nkurunat reġina ġdida, dan hekk kif il-mudella Tiffany Pisani li kienet qed tirrappreżenta lil Ħattart rebħet il-konkors ta' Miss Universe Malta ta' din is-sena. Il-mudella rebbieħa li għandha 25 sena ġiet inkurunata mir-rebbieħa tal-konkors tas-sena l-oħra Marta Fenek waqt il-finali tal-kompetizzjoni li b'kollox damet 4 xhur sħaħ. Pisani diġà għandha esperjenza kbira fil-qasam tal-immudellar, hekk kif meta kellha bi 17-il sena fl-2010 rebħet il-Britain's Next Top Model wara mmudellat f'bosta pajjiżi madwar id-dinja. Din l-esperjenza se tkun ta' vantaġġ għaliha hekk kif issa se tibda tipprepara biex tikkompeti f'isem pajjiżna fil-Miss Universe 2017 f'Las Vegas flimkien mal-fuq minn 90 kompetittriċi oħra. Fit-tieni post fil-konkors tal-bieraħ insibu l-Karċa Sammut li kienet qed tirrappreżenta lil-Rabat. Fil-waqt li fit-tielet post ġiet Alexia Polin ta' Bone li kienet qed tirrappreżenta lil Ħal Tarxien.